jiena mort tal-tlet waqat, għax bażikament inħoss li hemm kontinwazzjoni bejnietom. U għażilt lilhom per se għal fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna fis-sens ta' nittama li qatt ma jkolli għalfejn nistallab jew li nerġa' nqum mill-mewt, imma li naqa' hija xi ħaġa umana li ngħaddu minnha at some point. Allura hemmhekk nifhem anke fil-verità s-sens tal-miliet li Kristu sar bniedem, Alla sar bniedem uman ta' vera. U ma waqax darba u qam u kompla mhix imma t-tieni u t-tielet. U fir-riflessjonijiet li kien hemm abbinat magħhom tara dawn l-esperjenzi tan-nies li waqgħu imma sabu xi ħadd li jgħinhom u mbagħad reġgħu waqgħu u sabu support minn naħa oħra. U ma nafx naħseb inħosshom li joħorġu l-vulnerabilità imma fl-istess ħin iż-żbuħija tagħna l-bnedmin għax is-sabiħ li meta taqa' huwa li tħares il fuq tama kbira ssib il xi ħadd li qed jgħinek terġa' tqum fuq saqajk. Allura anke waqt il-proċess li bdejt nipprova noħloq xi ħaġa isu dak kien jħsib li baqa' jberren li kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. Kemm qed nara l-Kristu f'dawk ta' madwari u kemm jien qed inkun rappreżentazzjoni ta' Kristu għal dawk ta' madwari li jaqgħu.